Il-Viċi-Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenech Adami esprima l-fema li jkunu l-politiċi stess li jiddeċiedu l-paga tagħhom. Fl-2008 l-membri tal-Kabinet Nazzjonalista kienu taw lilhom infushom żieda bil-moħbi ta' 500 euro fil-ġimgħa, xi ħaġa li waslet għal kritika kbira. Iżda Fenech Adami għadu jemmen li għandu jkun il-Ministru jew id-Deputat Parlamentari li jiddeċiedi l-paga tiegħu stess. U għaddikjara dan waqt il-programm Realtà li matulu l-Ministru tal-Gustizzja Bonici iddikjara wkoll li l-Gvern ma jaqbilx li jiżdiedu l-pagi tal-politiċi. Il-figura min jasal għaliha? Naħseb li aħna maturi biżżejjed il-politiċi. L-għada li fuq l-Istazzjon Nazzjonalista Fenech Adami qal li l-eks Ministri Nazzjonalisti m'għandhom xejn iktar xi jħallsu miż-żieda li ħadu fl-2008 fuq l-Istazzjon Nazzjonali reġa' rrepeta l-istess dikjarazzjoni. Dan minkejja li hemm 9 deputati li f'buthom qed iżommu mal-100,000 euro kull wieħed minn dik iż-żieda. L-ammont ta' kemm ingħata lura jidher li skont kif il-Prim Ministru hawnhekk qal fid-diskors tal-budget u nikkwota eżatt għal jekk nitkellmu fuq l-awtorità morali f'5 snin bil-500 euro fil-ġimgħa ħadtu 1.6 miljun euro. Tajtu lura 300,000 biss u baqa' tagħtu 1.3 miljun euro. Dawk il-1.3 miljun euro tħoss li għandhom jingħataw lura? Jew le. Jiena naħseb li dak li kellu jingħata lura kollu ingħata kollu lura. Iffaċċjat bil-figuri li juru kemm żammew f'buthom l-eks Ministri, Fenech Adami rrepeta għal darba tnejn oħra li l1,300,000 euro m'għandhomx jingħataw lura. Jien mhux qed ngħid li hemm flus li kellhom jingħataw u ma ngħatawx. Jiena nixħat li kien hemm flus li għandhom jingħataw u ma ngħatawx. Il-rifonda li kelli jirrifonda